Seddum tiskanta fil-vojt. Qed naħseb lor. Mela x'inti taħseb? Il-ħsibijiet tiegħi mhumiex daqshekk ħfief. U ġibek tmexxi pajjiż ara kemm iddum tiskanta u taħseb kieku. Isma' dak li qed naħsbu għalik ukoll. Ħa tixtrili xi rigal. U inti qed tarani f'burdata li nista' nażel rigal, li nixtrilek rigal. Mela sewwa jgħidu, min jgħix bit-tama jmut bil-pina x'bla rigal se nibqa' ejja hemm xi ħaninżlu. Għadni ma l-estajċ mill-li naħseb. U ġibni nagħmel bħalek jien, kieku jkunu lest il-ħwejjeġ u jkun lest li kell ejja hemm xi ħadd iekur. Le, m'għandix ġu, sambat nikol iktar tard. Nista' nkun naf x'inti taħseb. Għamilin allor. Min? Il-ġar. Lila ma milli xejn. Le, ma millek xejn. Għamel biċċa ta' tanken fuq il-bejt fuq l-appoġġ tagħna, m'għamel xejn. Allura b'daqshekk. Allura b'daqshekk, inti x'qed tinduna li dak kiser il-liġi, mela għal xejn li bir-radju mdendel dejjem għawdnejk. Issa se neħlu jienu r-radju miegħek. Le, ma m'intix qed tara hemm tank flos l-appoġġ, kerħinna l-faċċata tal-bejt. La biżġiet lo permess xejn, isu ma ġara xejn. U għajma kemm se tkabbarhom ta'. Skoli se nkabbarhom mhux hekk u għadha sa murant l-avukat u sa ngħidu biex jiftaħ li kawża. Iwa minħabba tant se toqgħod tiftaħ kawża u tiksirha mal-ġirien. Mela x'nagħmel immur għalih u nagħmel waħda li tibqa' tinkiteb? Inti ma smajtux qal il-fader il-bira li għanna nuru rispett lejn xulxejn anki meta l-affarijiet ma jkunu sejrin tajjeb, għanna nuru l-imħabba lejn il-proxmu. Mhux hekk, u l-fader ħafna affarijiet, u l-fader m'għandux xejn xinkwita, m'għandux xi ġali qed idejqu kif qed idejjaq dan lilna. U mela m'għandux xinkwitaħ il-fader, imma l-fader jgħix dak li jemmen u dak li jipritka. Ibża x'inek sa nagħmel, sa ngħix dak li nemmen fih. Ma nħallix li għaddili biż-żmien li l-ġar mhux hekk nibqgħu. X'ileħnek għax jisqimek. U x'imbaxxi leħni mhux gwerra jrid u gwerra se naqlalu ma noqgħodx nilaba tal-martri u żgur u nħalleh jagħmilni tapiti għaddi minn fuqina. Il-fader irid jisimek bħalissa. Mill-Evanġelu ta' San Ġwan. Kif ħareġ Ġuda, Ġesu qal: bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu għad jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U liedi, ftit ieħor se ndum magħkom, intom tfittxuni u bħalma qed lil Lut, hekk ukoll ngħid issa lilkom. Fejn sejjer jien, intom ma tistawx tiġu. Natikom komandament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Minn dan jaraf kulħadd li intom dixxipli tiegħi, jiġifieri jekk ikolkom l-imħabba bejnietkom. Il-ġenituri spiss jgħidu xi kliem ta' ġid lil uliedhom. Interessanti li xi wħud minn dan il-kliem jew nistgħu nsejħulhom anki testmenti spiritwali jibqa' l-ulied jibqgħu jiftakruhom għal umurhom kollha. Jien niftakar fi kliem ta' li qalet lil ulieda kienet tajdu spiss imma qalitulhom qabel mietet ukoll. Dak li tagħmel għalik innifsek ma tieħdux miegħek, dak li tagħmel għal ħadd ieħor tieħu miegħek. U Ġesu għamel l-istess. Qabel ħalla lid-dixxipli u ħalla din il-ħajja x'kien dieħel għal passjoni, ma ninsewx li għalija ġi biex jibati u jmut fuq is-salib ħalli lilna jagħtina s-salvazzjoni. Ġesu qallhom ħafna kliem sabiħ illi baqgħu jiftakruh. Fost dawn għalilhom komandament wieħed nagħtikom jien li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. U dan il-kliem id-dixxipli baqa' f'qalbhom, baqgħu jożżuh u kienu jgħixuh. Faċli tajda, ejja nħobbu lil xulxin. Imma kif jgħid San George Freka waqt il-prova kollox, f'ambjent
fejn insib il-min jirrispettani, iħobbni, japprezzani, jagħmel il-ġid. Huwa faċli li jiena nirreċiproka u nħobb, irrid inkun veru ingrat biex nirċievi azzjonijiet tajbin u nirreċiprokom b'azzjonijiet ħżiena għalkemm tiġri wkoll. Il-prova hi meta jien insib il-kuntrarju u ma nirreaġixxix b'mod negattiv għal dan il-kuntrarju. Jiġifieri jiena insib min mhux qed jurini rispett, min mhux qed jurini imħabba, min ifittex l-interessi tiegħu u ma jippurtax mill-interessi tiegħi u jiena hemmhekk nibqa' nħobbu. Dik hija diffiċli ferm. Imma hija l-isfida li joffrilna l-Vanġelu u hija l-mod ta' ħajja li Ġesu qed jissuġġerilna biex aħna nkunu nistgħu ngħidu li qed ingawdu l-frott tas-salvazzjoni li huwa ġabilna bil-passjoni l-mewt u l-qawmin tiegħu. Għaliex bil-mewt tiegħu Ġesu wera illi għalkemm ikun hemm min jagħmillek il-ħsara, waqt din il-ħsara li qed insofri, jiena nixtieq nibqa' nagħmel il-ġid. Fil-fatt, minn fuq is-salib li sbaħ kelma li qal kienet missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu għal dawk li salbuh. Mela dan il-kmandament tal-imħabba fil-fond tiegħu ifisser mhux li nħobb il-min iħobbni kif qalu band oħra fil-Vanġelu, imma li jiena nibqa' nħobb anke lil dawk li ma jħobbunix, anke lil dawk li lili jagħmlu li l-ħsar. Kemm ikunu aħjar il-familji tagħna, kemm tkun aħjar is-soċjetà tagħna, jekk aħna nieħdu dan it-testament ta' Ġesu u nħalluh jinżel f'qalbna. Dan il-kmandament ġdid għalinnahu li nħobbu lil xulxin kif ħabna u li taħajtu għalina. Ejjew nidraw, ngħidu kelma inqas, nieħdu għalina ftit inqas. Ma nibqgħux naħsbu fuq il-ħsara li setat ġratilna, fuq l-azzjoni ħażina li setat ġratilna. Għaliex dika tkompli tnissel fina ir-rabja u r-rabja tbijat l-imħabba. Ejjew nfittxu illi ngħixu fl-imħabba ma' xulxin kif xtaq Ġesu u ħallilna l-kelma qabel ħalla din id-dinja. Paul Shivregan's 3-month stay in Malta left an indelible mark upon the history of your country. Those words, Jechtic ista li naslo fixira, in the original context are a summons to courage. In the face of the unknown and to unfailing confidence in God's mysterious providence, in God's plan, St. Paul's has become your father in the Christian faith. Thanks to his presence among you, the gospel of Jesus Christ took deep root and bore fruit not only in the lives of individuals, families and communities, but also in the formation of Malta's national identity and its vibrant and distinctive culture.